Il-Ministru Carmelo Abela reġa' ċaħad kategorikament l-allegazzjonijiet li semma d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi dwar attentat ta' hold-up mill-Bank tal-HSBC 11 sena ilu. Sigħat wara li għamel talba biex il-qorti tiftaħ b'urġenza ħalli jiftaħ libell kontra Jason Azzopardi, il-Ministru Carmelo Abela tkellem waqt kollegament telefoniku fuq ir-radju tal-Knisja waqt il-programm tal-Professur Andrew Azzopardi. Il-Ministru Carmelo Abela saħaq ukoll li Jason Azzopardi qiegħed f'konfoffa mal-kriminali. Jiena kategorikament niċħad u daw l-allegazzjonijiet ma nafamanti u giddieba u tant xħadtom li l-bieraħ ftaħt il-qorti b'urġenza biex iva nagħmel libell ħalli niddefendi l-integrità tiegħi. U naturalment dan il-lob u dal-gideb minnaħa ta' Jason Azzopardi għandu jieqaf. Eżatt qabel tkellem il-Ministru Abela, il-preżentatur tkellem ukoll f'kollegament telefoniku mad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Hawnhekk Jason Azzopardi żamm lura milli jżid ma' dak li kiteb il-ġimgħa fuq Facebook. Fi kliemu qal li m'għandu jżid xejn u għalkemm kien hu nnifsu li semma allegazzjonijiet fil-Parlament, qal li dak li kiteb il-ġimgħa kien fid-dominju pubbliku. Meta l-preżentatur qallu li se jdaħħal lil Carmelo Abela f'kollegament telefoniku u jekk irid jibqa' fuq il-linja jista' jagħmel dan biex jirrebatti, Jason Azzopardi dlonk wieġeb li m'għandux għalfejn u li se jaqta'. Jiena sen nagħmel komunikazzjoni biex inkun għad li jien se nagħmel komunikazzjoni issa ma' Carmelo Abela jekk tibqa' fuq il-linja biex inti tirrebatti antik dik l-opportunità imma fidejk. M'għandix għalfejn.